Iż-żgħażagħ qed jgħidulna li hemm bżonn tibdil kbir f'pajjiżna. Is-soluzzjoni Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ Karl Gowder u l-kandidati Joseph Grech u Alex Borch. Konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-dawl tar-riżultat inkwetanti li ħareġ mis-servej tad-ditta tal-awdituri EY. Karl Gowder fakkar kif jekk iż-żgħażagħ jitilqu minn pajjiżna se jkollna diffikultà biex insostnu l-ekonomija u l-pensjonijiet tagħna fost l-oħrajn. L-istħarriġ fil-fatt juri li huma biss 26% dawk li jippreferu jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna. Karl Gowder sqar li minn meta pajjiżna ġie greylisted, il-Gvern prova joħloq narrattiva li ma ġara xejn u mhux jieħu din is-sitwazzjoni bis-serjetà. Iż-żgħażagħ jgħidulna li hemm bżonn li nagħmlu tibdil kbir f'pajjiżna. Tibdil fejn jidħol l-ambjent, tibdil fejn jidħol l-ekonomija, tibdil fejn jidħol good governance, tibdil fejn tidħol l-edukazzjoni, tibdil sostanzjali. U naħseb illi s-soluzzjoni jew il-mod kif aħna nistgħu nagħmlu dan it-tibdil huwa billi ikonna Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Partit Nazzjonalista irrid ngħid illi jekk tħares lejn dak illi qed jgħidulna żgħażagħ u dak li ilna ngħidu aħna b'dawn l-aħħar snin jidħlu preċiżament flimkien. Joseph Grech min-naħa tiegħu spjega kif studju li sar mill-NSO madwar 5 snin ilu kien jindika li 79% taż-żgħażagħ ta' età bejn 15 u 34 sena qalu li kienu kuntenti jaħdmu u jgħixu f'Malta u issa fl-2021 kollox inbidel ta' taħt fuq. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista stqar li jekk jitilqu dawn iż-żgħażagħ kollha ikollna dak li jsejjaħ brain drain fil-pajjiż fejn numru kbir ta' żgħażagħ ta' kwalitajiet tajbin jitilqu jgħixu barra minn xtutna u nispiċċaw b'nuqqas ta' talent għaliex nitilfu l-ħiliet tagħhom. F'dan l-ambitu Joseph Grech fakkar kif għandna żgħażagħ bħolm u b'ambizzjoni li ser itiru mar-riħ jekk pajjiżna jibqa' f'din is-sitwazzjoni. Ikonna l-ispazju f'Malta, ikonna fejn irrabbu l-familja f'Malta, ikonna fejn nikbru nimirħu f'dan il-pajjiż għaliex attwalment huwa l-ġid tagħna li ikonna il-ħbib tagħna, l-familja tagħna kollha tibqa' tgħix f'Malta u kemm fil-livell ta' kwalità ta' ħajja fil-mod ta' kif ngħixu nkunu sejrin il-qudiem dik tkun komplementata wkoll b'xogħol b'ekonomija b'saħħitha ta' nies illi qegħdin ukoll jgħixu f'dan il-pajjiż. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch fakkar kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern dejjem kien minn ta' quddiem biex joħloq xogħol ta' kwalità żgħażagħ u fil-fatt għamel dan b'diversi industri li għadhom magħna sal-lum. Alex Borch spjega numru ta' proposti li qed joħroġ il-Partit Nazzjonalista biex indirizza l-problemi li qed jaffaċċjaw iż-żgħażagħ fosthom bosta inċentivi fiskali u opportunitajiet għal futur aħjar li jista' jkollhom iż-żgħażagħ f'pajjiżna stess. Partit Nazzjonalista dejjem kellu iż-żgħażagħ għal qalbu u għalhekk illum wera biċ-ċar dan is-servej illi l-Partit Nazzjonalista huwa l-għażla naturali taż-żgħażagħ tagħna u l-għażla sabiex iż-żgħażagħ nofrulhom tama ġdida għall futur tagħhom. Għalhekk inħeġġeġ liż-żgħażagħ tagħna sabiex huma jkunu l-bidla, huma jażlu gvern alternattiv, jażlu l-Partit Nazzjonalista. Kien Kutajjar, Net News. Il-pajjiż tagħna u jirnexxielna niġġieldu